Dan Rui Pedro, fil-Portugal. Pedro, ta' 9 snin jinħataf, x'aktarx minn nies pedofili. Din Filomena, ommu, xarab anki l-taqa' magħha f'Fatima fil-Portugal. Filomena, kull jum titlob lill-Madonna ta' Fatima biex bina jinstab. Kif sparixxa Pedro? No dia 4 de março de 98, desapareceu o meu filho. L-erba ta' Mejju 1998 kienet ġurnata pal-oħrajn għalija. Pedro kellu l-iskola, kien għadu fil-primarja. Għannaqni biss nibħas-soltu, mbagħad jiena morta x-xogħol u mara l-iskola. Pois eu fui trabalhar e ele foi para o ciclo outra vez. Wara l-iskola imur il-privat. Jerġa' jsellem lill-ommu u jitlaq bir-rota. Jasal missieru d-dar u jsaqsi għal Pedro. Filomena tgħidu li qiegħed il-privat. Ir-raġel qal li Pedro ma marx il-lezzjoni. Kien ġempillu l-għallim ta' Pedro u qallu li ma kienx mar il-privat. Filomena u żewġa jibdew iċemplu l ħbib ta' Pedro. Rejt inċempel il-ħbib kolla tiegħu wieħed wara l-ieħor u kolla qaluli li Pedro ma kienx magħhom. Bdejt nistaqsihom fejnu, kolla jgħiduli ma nafx, u allura mbagħad jienu missieru bdejna naħsbu li ġara xi ħaġa serja. Pedro qatt ma kien se jmur x'imkien bla ma jgħidilna, qatt ma mela. I dipoġ lembrejn da konversa kil kien qed jgħidu. Ċempilna lill-pulizija u lill-pumpieri. Konna qed nissuspettaw li bir-rota forsi se ta' waqaf xi ħofra weġġa u forsi konna qed naħsbu li għalhekk ma marx għall-privat fuq għalhekk ma ġiex id-dar. Provaw ħafna jserħulna moħħna. Qalulna biex nikkalmaw u ħarġu jfittxuh. Ħarġu l-pulizija, l-pumpieri u aħna wkoll ovvjament. U l-familja tagħna kollha ħarġu, kulħadd ħareġ ifittxu. Toda a gente procurar, eu pedi ajuda aos bombeiros, aos chefes dos bombeiros. Om Pedro tajtilna li bdiet tinsistema l-pulizija biex jalqu l-fruntier ma' Spanja. Kienet semmet li t-tfal kienu qed jinħatfu biex jieħdulhom l-organi. Ir-rugar stavu n muru. It-tfal tal-klassi tiegħu qalulna li raw il-Pedro rikeb f'karozza. U mbagħad qalulna li sabu r-rota tiegħu stess ta' Pedro mitluqa fit-triq. Onde ela andava de bicicleta era assim terreno baldio. Sissa t'hemm xi ilta fejn jista' jinstab Pedro. Ndormi. Durante muitos dias non dormia nem comia. Dak il-lejl ma stajtx norqotu. Għamilt ġimgħat ma nistax nagħlaq għajn m'għajn, ma kont nikol xejn. Għalija li tlift il-Pedro, tlift parti minni, moħħi ma kienx jifla lil dawk niskolla, deħlin u ħirġin id-dar. Mbagħad kull darba li doq it-telefon konna ħsbu, kont ngħid issa Pedro ċempilli. U kont niġri biex naqbad it-telefon. Jien to pensava kelk mija telefonar i kien dizer qualquer coisa u k'alguén mija telefonar a pedir algum resgato si. Mbagħad darba minnhom kien lejlet il-birthday tiegħi. Kien 28 ta' Marzu. Ta' telefon, ġrejt biex nwieġbu, dejjem jien kont irid inwieġbu t-telefon. U smajt il-vuċi tibni. Il-vuċi ta' Pedro għalli ma! Pedro kien. Mbagħad bdejt nisma' qisu xi ħadd qed jiġbdu. Bdejt nisma' qisu ħwejjeġ, iħaxxu ma' xulxin. Konfużjoni, mbagħad il-Pedro daqshekk ma rġajt smajtu, ma smajtux iktar. Bdejt nisma' ħafna vuċijiet, isum tarġil. Imbagħad xejn hu. Qataw. Daqshekk. Ma taħ ċans, ma taħ ċans jgħidli xejn aktar, xejn. Għalek mini fil-wara, fala jien non folo mai. Filomena tajdilna li l-Pedro bdew jaraħ f'postijiet differenti. No port. Lill-ibni raħ f'Oporto fil-Portugal. Raħ f'Spanja u xar wara raħ f'Franza f'Euro Disney. Ħadulu ritratt. Jiena raftu li kienu żgur. U kien Pedro ġabuh f'magazin.
kienu ħadu ritratt ta' xi ħadd famuż. Kombinazzjoni kien warajh. Ġi jidher żgħir warajh. Kabruh ir-ritratt u ġi jidher iktar ċar. Li hu żgur u kien. Kien ibni Pedro. Illum Filumena konvinta li bina Pedro għadu ħaj. Konvinta. Li ħadd fuq ċriki ta' pedofilja. Tarġil li abbużaw sesswalment mit-tfal. Dan ir-ritratt ta' Pedro der fuq website ta' pedofilja. Kien hemm anke rapport ta' persuna li rat lil Pedro f'burdell ta' prostituzzjoni ta' tfal. Le, qatt ma suspettaw fija bħalhom u Missier Madeline. Ma l-pulizija kelli ħafna problemi, imma mhux għax kont issuspettata. Imma għax kien ikolli xi ngħid magħhom ħafna drabi u kienu jkeċċuni l barra. Jien il-pulizija kont imur niġġilod magħhom għax kont narhom qed joħduha wisq bil-mod. Kont narhom li mhux qed joħdu l-każ bis-serjetà biżejjed. F'mument ikun hemm min jitlob il-flus lill-Filumena biex itiha lura lill-bina. Iżda tkun gidba. Il-persuna tinqabad u teħel il-ħabs. Jien kont lestan bih kollox. Kont lestan bih kollox unti jom li jridu. L-importanti li jittuni l-ura l-Pedro. Missieri, jiġifieri n-nannu ta' Pedro, nefaq ġidu kollu biex jipprova jsibu. Ma laħaq miet. Varix pajjiż. Mar nexxilux jerġa' jara. Aquele que estava lá e ele ia.